Tnediet il-White Paper għal riforma ta' swieq fil-beraħ li se tkun miftuħa għal konsultazzjoni pubblika għat 3 ġimgħat li ġejjin sal-14 ta' Diċembru. F'pajjiżna hawn 21 suq fil-beraħ li għandhom bejniethom mal-1600 post. Lan tal-White Paper u li toħloq bilanċ bejn l-interessi tal-bejjija, tal-konsumaturi u tar-residenti. F'konferenza tal-aħbarijiet, il-Ministru Chris Cardona innota kif swieq fil-beraħ, magħrufa anke bħala tal-Monti, għal snin twal ingħataw il-ġenb mill-awtoritajiet u l-potenzjal sħiħ tagħhom qatt ma ntlaħaq. Hija white paper illi permezz tagħha se niddiskutu mal-stakeholders kollha it-tfassil u l-idejat li għandna aħna bħala gvern biex nirriformaw il-mod ta' kif joperaw il-monti u anke nilliberalizzaw ċertu aspetti li żammew lill-operaturi tal-monti milli jkomplu javvanzaw fl-intrapriża tagħhom. Din il-White Paper tipproponi li jitwaqqaf bord dwar is-swieq li fost l-oħrajn se jkollu dmir li jirċievi l-ilmenti, iċ-ċaqliq tal-iswieq u jissorvelja x-xogħol ta' awtoritajiet tal-infurzar differenti. Il-White Paper tipproponi wkoll bidliet fil-proċedura ta' kif jinħarġu l-liċenzji u jiġu allokati l-ispazji għal kull bejjieħ. Is-Segretarju Parlamentari Silvio Parnis saħaq li swieq huma parti mill-kultura tagħna u fakkar li għal din il-White Paper se ssir konsultazzjoni wiesa'. Qegħdin nippruvaw nirregolaw u kulħadd ikun jaf x'inhuma r-responsabbiltajiet tiegħu. U bekk naħseb ħankun qegħdin ngħinu l-Kunsilli Lokali fejn il-Kunsill Lokali ħajsibu regoli fejn jitlu swieq u għalhekk jiena nagħmel l-appell biex ir-residenti fejn hemm is-swieq jipparteċipaw f'din il-White Paper, jaraw x'jixtiequ x'dejjehom ħalli fil-ġranet li ġejjin tkun tista' titla' kabinet u mbagħad wara l-kabinet jkun se ngħadduha Parlament u tkun parti mill-liġi fejn tkun qed tgħin ukoll il-Kunsilli Lokali. Dem jgħid li l-Kunsilli Lokali qegħdin f'mixja ta' riforma u organizzazzjoni u fakkar li din il-miżura immirata biex ikun hemm iktar ordni fejn ikun hemm is-swieq.